اللي عداو كانت ديسكوسيون بلي توسم ان الا فو الفات متا باولو مار جيروسالم و التا ما جاك بو جاك تخباري رسمه ما خبلوت اللي امنو اش ما تهو شير بارجيل مياك و تصفى مخهم بيش توريهم اللي انتي ما عندك شين كونترا الدراويت تاللوت. U Pawlu aċċetta dak il-parir jiena konkludejt għalkemm forsi mhux kulħadd kien tal-fehma tiegħi illi Pawlu niżel għal-livell ta' dawk li kienu dajfa sabiex flok jiskandalizzhom, flok ma jfixkilhom juri li għandu rieda tajba lehom u mbagħad bil-mod il-mod qabli jkun jista' jirbaħhom u jurihom li aħna l-Kristjani emanċipati mill-liġi ċeremonjali. U allura jiena dakinhar stess għadtilkom li din l-affari jeħtieġ li niddiskutu aktar fid-dettall il għaliex tolqotna fil-qrib. Tolqotna fil-qrib. Ċertu affarijiet il-Bibja titkellem dwarhom m'hemmx niddiskutu. La toqtolx, tfisser la toqtolx, ġifier m'għandek ebda dritt li tagħmel omċidju jew tobot jew tkun indifferenti lil ħadd ieħor, ġifier kmandament qegħdin hemmhekk mhux fuq dawk loqsma morali se nitkellmu llum. Tajjeb, ħa nitkellmu fuq dawk l-elf u l-elf mistoqsija u waħda illi jiġuna f'moħħna. U nafu li l-iskrittura ma tindirizzhomx dawk il-mistoqsijiet b'mod dirett. Per eżempju, nista' nil-abċess temnu jew Kristjani li jgħidu le il għaliex u jagħtu kull raġuni tagħhom. Tajjeb meta jiena hija il-delizzju tiegħi. Jiġifieri Kristjani xorta waħda, però hemm dawn l-opinjonijiet differenti. Il-Bibja ma semmix iċċess kif se nasal biex niskopri l-fehma tagħha fuq l-azzjoni tiegħi. Għandix jew m'għandix nilab iċċess. Ġifi din is-sitwazzjoni tal-Kristjani matul iż-żminijiet kollha, ma taħsbux li xi ħaġa ġdida bejnietna, matul iż-żminijiet kollha, u alla kien jaf li jekk ħajkun għaliex id-dinja tagħna hija kbira, fiha ħafna ġnus, Kristjani jinsabu prattikament fil-fost il-ġnus kollha, b'kulturi differenti u drawiet diversi illi wieħed jiltaq magħhom. U allura issib diversità ta' opinjonijiet fuq firxa wiesa ta' affarijiet. Mi jaħseba mod? Mi jaħseba mod ieħor. Fi żmien l-Apostlu Pawlu, għadna kif rajna Rumani 14, kellhom il-kwistjoni li xi wħud mill-Kristjani kienu osservaw jiem bħala speċjali, tajjeb u oħrajn kienu qishom kollha l-istess. Xi wħud kienu juklu kollox, tajjeb laħam u x'inhu, l-oħrajn kienu jillimitaw ruhom biex jieklu l-ħaxix. Kienu xi tip ta' vegetarjani forsi għal skopijiet ukoll reliġjużi. U Pawlu għalilhom ħajkun kulħadd konvint fl-opinjoni tiegħu. Ħajkun kulħadd konvint tajjeb perswas għal darb'oħra qegħdin ħanfakkarkom m'aħniex qegħdin ngħidu affarijiet ta' dottrina, affarijiet li l-iskrittura tindirizzhom tispjegaħħil, tispjegahom tajjeb fejtu l-kmandamenti tagħha u maċari, fejn il-Bibja tkellem dwar id-divinità ta' Kristu, m'hemmx opinjonijiet, Kristu huwa Alla nnifsu illi sar bniedem bħalna bla dnub. Tal-fajt huma ċari. Tajb, qegħdin diskutu dak li l-antik nisaħulu għadija fora. Ħwejjeġ illi bażikament ma tagħmilx differenza. Tajjeb, jiena ovvjament jien u jien ħajkolna opinjonijiet u dak l-opinjonijiet ħajkunu eżies għalina. U jiena perswas fihom. Però fl-aħħar mill-aħħar tagħmilx ħaġa jew oħra ma tagħmilx differenza. Għaliex? Għax is-saltna tagħha mhijiex ikel u xorb. Imma ġustizzja, ferħ u slim fl-Ispirtu Santu. Alla fuq dawk il-virtujiet li jiddeskrivu l-gvern tiegħu fuqna, l-ħakma tiegħu fuqna, dak huwa importanti. U dak li ġie xanta Ġesu Kristu. Alla jaf però illi ħajqalgħu dawn il-differenzi fl-opinjoni f'affarijiet qas ngħidulhom sekondari, affarijiet li inti forsi anke mit-trobbija tiegħek kont imdorri tagħmel hekk, u allura bqajt tagħmel hekk. Avolja sirt Kristjan. Mingħajr forsi qatt ma
ma starriċt il-ħaġa. Tajjeb, biex nsemmilkom ftit eżempji. Kemm għandna permess, jew kemm għandi permess, jew libertà, illi nilha biċċess jew it-tombla. Tajjeb, darba ħriġt imaġġeb jiena Kristjan barrani ta' maturità kbira, ta' maturità u ġi għalli għall-Italija, Italija mhijiex Kristjana għax tilab it-tombla. Temnu għadin? Iġeda Kristjan ta' maturità, ħaddiema s-saltna talla. Maliħ it-tombla, u allura hemm xi lob ta' żgħar ta' jab it-tombla għal xi 5 ċentiżmi jew qed tifhem, omm kienet tilab it-tombla, kienet issa passatemp tagħha u kienet tagħmilha u tirringrazzal Alla li tista' tingħaqad ma' erba' anzjani bħala u kienu jilabu da xejn tombla. Però għal dan l-Ingliż it-tombla kienet xi ħaġa xokkanti, xi ħaġa illi m'għandikx tismagħha. Tista' tagħmel make-up. Tafu kemm hawn Kristjani huma kontra l-make-up? Darba qajt ma' mara ta' pastor Amerikan illi kienet għadha żgħira, x'għar kien bjad u ma kienx iħallija tiżbaw. Ma kienx iħallija tiżbaw. Tgħidlu ma innu ta' li kollha għandna l-opinjonijiet tagħna f'din il-ħaġa. Tajjeb? U kollha forsi nippruvaw nirribattu l-opinjoni tagħna mill-Iskrittura. U tal-affarijiet nirrealizzaw kemm huma kwistjonijiet personali. Personali, ta' mhix make-up, tisfinx, tismax mużika moderna, li ma tip ta' bibja taqla, taqra jiex il-King James biss, jew xi traduzzjoni moderna, kwistjoni kontroversja taħraq ħafna. Tajjeb. Ta' mhix figolli. Tejli xa tissemmi. E għaw, għaw, nis, għaw, Kristjani li għalihom hija kompromess u ħaterġa' lura għall-drawiet kattoliċi li tagħmel figolli. Tajjeb. Jien forsi ma nagħmilhomx ma nikolhom żgur. Tagħmilx figolli tiċċelebrax il-miliet anke di fostna ġil iddiskutejnija ġifieri. Tajjeb, Pawlu kull darba jgħidilna illi min ħares il-jum ħarsu għall-mulej. U jien ma jħarsux, jħarsu wkoll għall-mulej. U tnejqdin ringrazzaw il-Alla. Tajjeb? Ukoll forsi nista' nsemmi tismax u d-disa f'każ ta' funerali jew tiegħek. Naf Kristjani lokali illi ma jmorrux għax huma jgħidulek qtajt mill-idolatrija antika u allura taħt fi knisja kattolika ma nidħolx. Hemm jirraġuna illi b'rispett ta' minn miet jew biex jiena nifraħ ma qed jifraħ fil-wasa biex jiżewweġ, tajjeb immur, ok, minn ħadd jieħu sem dirett fil-qudiesa, però qiegħed kompli magħhom. Konvinzjonijiet, tajjeb konvinzjonijiet mhijiex min għandu opinjoni mod, min għandu opinjoni mod ieħor. U allura se nippruvaw naraw xi gwidi Alla jagħtina biex ikun nafu kif għandna nikkomportaw ruħna. Kif għandna nġibu ruħna f'sitwazzjonijiet bħal dawn tajjeb, fejn ħafna drabi huma kwistjonijiet ta' kultura, jew anke ta' trobbija tagħna, jew anke l-isfond minn fejn ġejna jinfluwenza ħafna nagħmilx jew nagħmel it-tali ħaġa jew l-oħra. Tajjeb? Rridu ikollna gwida u Alla ċertament għajna dil-gwida, Rumani 14 speċjalment, l-ewwel Korintin 8 u 10 wkoll. U diversi partijiet oħra tal-Iskrittura li naraw prinċipji, tajjeb, naraw ħajdu hekk linji gwida biex aħna nkunu kapaċi nieħdu deċiżjonijiet maturi u fl-istess ħin nirrispettaw lil ħadd ieħor. Min għamlu noqogħdu naqtaw l-irjus, niġġudikaw, jew anke wkoll nistmerru lil xulxin għax jien qed narah jagħmel hekk. Tifhem? Ħanibdew bl-ewwel prinċipju. Ħafna jew forsi kollha kemm aħna naħsbu illi nafu. U nafu aktar ma' ħadd ieħor. Tajjeb, din il-tip ta' gburija li tfixkilna, illi naħsbu li l-opinjoni tiegħi hija tajba u allura ta' ħadd ieħor hija differenti minn tiegħi, hija bil-fors ħażina. Tajjeb, tat-tarif l-Apostol Pawl jgħidilna fuq il-ħwejjeġ sagrifikati lill-idu li nafu li aħna l-kol għandna l-erf. Jew ħer għandna t-tarif. It-tarif
ينفخك إما المحبة تبني التعريف وحده فإن أنت تحسب اللي أنت شيء انشكلوبيديا ميشيا وعندك ريسبوستا مش بس عليك نفسك موقال قال حتيهور في كل دتال تهايتو التعريف تك التيب تعريف ينفخك انفحك يعملك أروغانتي طيب يعملك بالكيكو شي بابا زير اللي تبرتندي حتيهور تسمى يوقتا دقريتي كلا تيك موش الكاس التعريف هو امبورتانتي certamente هو طيب اللي نتعلمه برو ما التعريف اللي تكون عبنات التعريف تكون دايما مزوج مع المحبة جي فيك ينا ناف هنكون ناف بيش نين للخطيهر بيش ينا نموتيفا لنفسي هاللي كل ديسيزيون تيهي نعملا على جيت تحتيهر لما نحسبش بس عليا نفسي ما نحسبش بس من الانجول تيهي من البرسبكتيفة تيهي فيلبين 2 فرسي بايد لنا خلي كل وقت منكم ما يحسبش دوا الانترس تيهو إما وقال دوا الانترس تيهو قال لقو جينا في الفاميليا تيهو طيب ممبري في الستاس كنيسيا وقالورا الريدو نعرفو نتعاملو نرسبكتاو ونلقاو للشوشين روماني 15 فرس 2 يدنا هاللي كل ويهت ملا يوجب للايرو الجي تيهو بيش تيبو كل اتسيون تيهي زايرة وكبيرة نعمل بيش ينا انتيب الحتيهو بيش ينا نبنيخ بيش ينا نسوداه في الفيد تيهو بيش ينا نعمل دشيبلو اكتر قلبات تا سيدنا جيسو كريستو طيب روماني 14 فيرس 14 يدنا ينا نافون خصن زغور بالمولاي جسو لما مشين منجس فيه نفسه جيبك كنت الحاجة تريد تعملها ويدي لك ميش منتسا ميش محموجة في أنفسها طيب إما قال من يحسب لش حاجة يا منتسا قال داك يا منتسا قال تعالى تعالى كوش ينسا وقاتمو سيف قاتمو سيكور قاتمو عقلي اللي احنا مروا كونترا الكوش ينسا تعالى يك الكوشينزا تاعنا تنفر تايدلنا اك تهوديش كونتر الكوشينزا اش تعمل نوفراج من الفيدة تياك certamente الكوشينزا تتكون معلمة من الاسكرتورة دايما وقت ما تكون انفرماتة من الاسكرتورة اكتر نبدو دا جزوني طيبين طيب باولو كومبليت ملا يك هوك ملا يتنكت من هبا لكالتياك اللي انت اتيك والقلش تاك الزمين كانت الكوستيوني اللي نستنشتري لهم لكن الساقريفيكات الليدو للستاتو تالباغاني يكون لهم مبيو بالرباس ببرت ازياد باش طيب مش لهم ولهم مش لستاس لهم لستانش ليه وباولو قال برو يك هوك يتنكت من هبا لكالتياك انت سامنتش تمشي بالمهبا لا تتليفش بلكالتياك لداك لكريستو متعليخ جبهنا انا كلتان ديك اللاتتود ديك الحبدة اللي هنا نعمل افارية ينا مس كونتر كونفنسيوني تيه ما يمبورتانيش ما حتي يوهر كيف ندين ما يمبورتانيش ما حتي يوهر لوتيرو بدا لو سنتنسا تاويهات من القطبة فاموزي تيه بالقال الكريستيان شرطمنت هو لكتر بنيدم هيلس في الدنيا برو هو وكل لكتر بنيدم بالدمير اللي يعدل الحتي يوهر واللورا يكينا بالليبرتا لأتنوزا طيب واتنيكو الكلوش او برو اتحطيهو ناف لأتي سكندالي تزاروهو بلاتسوني تياي أماك ما دنيش نمشي بالمحبة اتن فشكلو فلوك مقيات فلوك مقيات ياني برزمبيو في الكولتورة تانا في الكولتورة تانا نستو نيكلو ما تزيت طيب ينا ما نكلوش اجا عززني بالمالتي كنت نيكلو كنت زاير جفيري اللوم كيف تحارس لهذا الكوستيوني فرصة تيجيك محاكم اللي المحتسيت ودام وببيا تيدنا بيش ما نكلوش دام برو اتنسى اللي الله بروبيشا للوم بيش ما يكلوش دام دي كانت كماندامنت تشيريمونيالي كماندامنت تا كواليتا ديفرنتي من الكماندامنت لا تقتلش لا تزنيش وذاك الكماندامنت الأخرى جيبي عاو كريستيان اللي كلو ما تسيت
Ringrazzaw l-Alla qabel jibdew jikluħ. Għaw Kristjani u koll illi ma jikluħx għax jaħsbu jew il-kuxjenza tagħhom ma tjomx illi jiklu il-mazzit. Paolo, kull daba jgħidilna ħajkun kulħadd konvint fil-opinjoni jew fil-konvinzjoni tiegħu. Allura, minħabba fġieħ l-imħabba li ħadd ieħor, neċessarjament, rridu nillimitaw il-libertà tagħna. Alla minna liberi, tajjeb, għanna l-libertà, kif qal Wistin ta' Ippona, ħobb l-Alla u għamel li trid. Jekk jiena verament uħobbu lil Alla, tajjeb, Alla. Il-qalb tiegħi ħadd tkun trid tobdih f'kollox f'kull aspett. Però l-imħabba iġġielni nillimita il-libertà tiegħi minħabba ħadd ieħor. L-ewwel Korintin 8 vers 13 jgħidilna. Għalhekk, jekk l-ikel ifixkel lil hija, ma nikolx laħam sakemm id-dum wieqfa d-dinja biex ma nfixkilx lil hija. Irridu nkunu interessati f'xulxin. Illi jiena bil-libertà tiegħi ma nikkawżax il ħadd ieħor jiskandalizza ruħu qabel jaqtam il-knisja x'jgħid hemmhekk, taf x'jagħmlu hemmhekk hemmhekk hemm wieħed pereżempju. Jgħidu noqgħdu attenti. Pereżempju, kont naf koppja li alkohol imbit ta' kull tip ma jmissuħx. Dak li aħna bl-Ingliż ngħidulhom total abstainer. Tajjeb, meta ġi l-istad intu d-dar għall-ikel, jiena jekk nieħu pulzer imbit fil-ġimgħa għandi xorti. L-imbit ma jattiranix, ġifi, però meta f'xi okkażjoni billi nieħu daqsxejn fih ta' tazza, noħodha liberament. Però meta kont nistieda għax kont naf li ma jħdux imbit, u għal-jom huwa skandlu għall-Kristjani li xorbu l-imbit, l-imbit ma kontx ipoġġih fuq il-mejda. Qiegħda sek sempliċi. Biex ma nfixkilx lil-ħija. Tajjeb, importanti ħafna. Libertà għandna, però ma nix nkunu skjavi tal-libertà tagħna. Hemm ukoll l-imħabba. Tajjeb, ġifier, tfikli ieħor. Għandi dritt li nagħmel użu minn bost affarijiet. Tajjeb, jekk irrid nista' nisfej, jekk irrid nista' nikol mazzit, jekk irrid nista' niċċelebra l-miliet, nagħmel figolli, eċetera. Però għandi dritt ukoll jew għandi d-dmir ukoll il ma ninqiedex bid-drittijiet tiegħi. U dinja sabiħa. Dinja sabiħa. Tajjeb, Alla poġġiena f'ġema, f'ġisem illi aħna membri ta' xulxin u rrid ikun jimpurtana minn xulxin. L-ewwel Korintin 8 vers 9 jgħidilna imma qisu li b'xi mod dal-privileġġ tagħkom ma jkunx ta' tfixkila d-dajfin. Għandi l-privileġġ, tajjeb, però jekk qed teżerċita dak il-privileġġ. U taf li ħadd ieħor qed jitkisser fil-fidi. Qed jitkisser għax din il-ħaġa ma jifhimiex. Oqgħod attent. Oqgħod attent. Tajjeb, teħodix tiskandalizzax anzi bit-tama illi eventwalment moħħu jibda jinfetaħ, jibda jara l-affarijiet aktar ċar u iva flok ma jkun Kristjan daja fil-fidi, jisid Kristjan sħiħ, jew b'saħħtu fil-fidi. Allura, konsiderazzjoni għal ħadd ieħor, tajjeb, li tista' tkun li taf li dan jista' jkun skandalizzat, astieni, ibqa' lura, imqar temporanjament, imqar għal dak il-ħin. Tajjeb, sakemm dak il-Kristjan Alla iwaslu, jimmaturaħ, ikabru fil-fidi tiegħu. Tajjeb, nista' nsemmu wkoll esperjenza darba il-ħadd fil-għodu il-martija ġiet fuq għad li t-tali wara l-funzjoni tal-Knisja kien ċi jumlom u f'jumlom nħobbu morru sal-ċimiteru npoġġu il-ward fuq il-qabar tal-ġenituri ta' Marti u ringrazzaw l-Alla wkoll
fatt li kalla ġenituri tajbin ħadu ħsieba rabbewa, mux biex nitolbu għal-mejjet, nafu li mux suppost, mux sewa. Pero ta' għalila xħatħa, xħatħawdu. U għaltu għat maħamur sa' ċimiteru, poġġu, u għalih jisaw għat id-dinja. Għalih jisaw għat id-dinja, ġifiri, jiena fatti kont mesni r-rażenjajt bħala passa dak il-ħin stess li għat namel dil-ħagġa, ġifiri. Dak in Kristjan tant dajef li baqqas biss għaraf l-affarijiet li huma l-aktar importanti, il-fidi, il-ġustizzja, il-ħnina, u tant iffissa fuq affarijiet li prattikament. Issa tmuja ma tmux ċimiterju. Tajjeb aħna stajna ngrazzana l-alla mid-dar, ġifieri xorta waħda, però niftehem li inti turi tesprimi mħabtek bukket fjuri. Tajjeb, u tirringrazza l-alla wkoll għall-ġenituri kellek. Mifhma mod ieħor. Bil-Malti ngħidu mit-tmar, mit-kappestru u mit-bniedem mit-fema. Qegħdin ngħixu f'din it-tip ta' il-Knisja minn dejjem hekk kienet. Minn dejjem hekk kienet. L-isfortuna hija li xi wħud ħsibhom biex jiġġudikaw. Oħrajn biex jistmerru lil-ħadd ieħor li qed jagħmel affarijiet li huma ma jagħmluhomx. Tajjeb? Qegħdin ngħidu li aħna rridu nkunu sensittivi. Rridu nkunu sensittivi. Ma ħniex ngħixu weħidna, ma nistgħux infieru l-kuxjenza ta' xulxin. Ma nistgħux infixklu xulxin. Il-dak li għadu dajef, il-dak li għadu mhux istruit, il-dak li dal-prinċip li qed intikhom m'għandux idea tagħhom. M'għandux allura l-opinjoni illi inzerta għandu, illi inzerta f'forma f'moħħu u ma nafx kif ġiet f'moħħu, dik għalih hija Vanġelu. Tajjeb, dan il-Kristjan hemm bżonn li jikber. Kif ħajikber? Billi inti gambetta? Ħajikber billi naqbad mazza spiritwali u nsammara inti daqqiet fuq rasu? Biex inġibu sensi? Le, bil-mod il-mod. Brieda tajba, bit-talb. Nimxu l-qoddim ċertament, iva, lejn l-unità tal-fidi. Però, alla, iħallina liberi. Imbasta nużaw dik il-libertà b'mod tajjeb, u ċoja bl-imħabba. Tajjeb? Bl-imħabba. Per eżempju, nistgħu jiena nieħu sehem fi sports nhar ta' ħadd? Issa, jekk jiena nirraġuna illi l-ħadd huwa l-jum tal-mistrieħ, tajjeb, u jekk jiena mal-familja nimmorru piknik x'imkien u għandna pallun nagħtu ebda daqqiet ta' pallun. Tajjeb, inti tajt, xorta, ma jistax tagħmel sports. U jiena ngħid ma b'daqsekx fija. Tirrelata mal-membri tal-familja, forsi anke maħbieb ġifieri. Għattifem. Tafu li hawn Kristjani laqas trasport ma jużaw nhar ta' ħadd? Ġieli ċempluna mhux dabej jew tnejn, tajjeb feqegħdin il-melliħa. Tistgħu tiġu għalina għax ma nsuqux aħna u ma nużawx karozzi tal-linja, hawn mi qed ikerraħ wiċċu għax dan affarijiet qatt ma samagħhom. Imma dawn ma' Kristjani li jħobbu lill-mulej daqshekk. Daqshekk, jekk forsi mhux aktar minnek. Imma għandhom din il-hang-up, najdula. Għandhom din il-hang-up. Qatt ma fehmu. Qatt ma stħarġu l-opinjoni tagħhom x'tip ta' opinjoni huma. Tajjeb? Irridu illi jinfittxu bilanċ. Tajjeb? Irridu nkunu flessibbli. Mhux bħal qasba li jekk tipprova tawi ħadd inqasam. Tajjeb, kultant irridu nkunu laks tkuha. Illi biex ninġibu flimkien. Ħanfakkarkom nerġa' li ma niftiehom ħażin, mhux f'affarijiet il-Bibja titkellem ċar dwarhom. Pawlu, l-istess Pawlu kiteb Rumani 14, meta niżel Ġerusalemm biex jiddefendi l-Vanġelu li kien qed ipriedka, qal aħna ma tajniex lok għal dawn l-aħwa folgħodz lanqas għal waqt wieħed biex il-verità tal-Vanġelu tibqa' magħhom. Ġi Pawlu dak l-affarijiet huma importanti. Dak l-affarijiet li Alla tkellem ċar dwarhom.
punti principali, punti ewlenin tal-fidetana, ma kienx lest illi ċedi pulzir wieħed. Imma fejjitlu r-relazzjoni biex u jingwala u il-mixja tal-kristjan jagħmel attraenti għal ħaddieħor ma kienx lest illi ifieri l-kuxjenza tagħhom. Allura tajjeb li nkunu flessibbli għall-edifikazzjoni ta' xulxin biex aħna ngħinu biex aħna nibnu lil xulxin. Araw kif tkellem dan iċ-champion tal-libertà kristjana. Tajjeb dan l-istess wieħed illi qal għall-libertà Kristu liberakom, tħallux mela. Terġawx mela tinqabdu taħt il-madmat tal-jasar. Dan iċ-champion tal-fidi. Illi aħna liberi fi Kristu. Għar kif jitkellem flow il-Korintin 9, vers 19. Għax għalkemm jien ħieles minn kulħadd u kien jirrepetija spiss, jien liberu. Kristu liberani. Il-liberani mid-dnub, il-liberani mid-tirani tax-xitan, il-liberani mill-noġu bil-passjoni tiegħi nnifsi. Għalkemm jien ħieles minn kulħadd, jien għamilt li nnifsi il-sir ta' kulħadd biex nirbaħ aktar. Ma tinti tinżel fil-baċ ma' ħaddieħor kapaċi tilħu. Kapaċi tirbħu. Jien għall-lut sir tqisni ludi. Dirajni l-leba li għaddew vera, wasal Ġerusalemm u kien lest isir ludi li għamel jieħu vot fuq nnifsu li qaxxar xagħru li mhu fit-tempju jru fis-sakrifiċċji għall-lut biex jirbaħhom. Għall-lut sir tqisni ludi. U ma jgħidx sirt ludi, sirt qisni ludi. Biex nirbaħ il-lut. Għal dawk li huma taħt il-liġi bħal wieħed taħt il-liġi biex nirbaħ il-dawk taħt il-liġi. Għal dawk li huma bla liġi li kienu pagani ġifieri, qisni bla liġi. Għalkemm ma konx bla liġi tagħha, ma taħt il-liġi ta' Kristu biex nirbaħ lil dawk li huma bla liġi. Għad-dajfin sirt bħala dajf biex nirbaħ lil dajfin, sirt kollox għal kulħadd. Biex b'xi mezz insalva lil-ġuhud. Pawlu kien lest iservi l-ħadd ieħor. Aktarx milli jgħid id-dinja tirrivolvi dwari, jien aċ-ċentru tal-univers u kollox għandu jaqdini, il-kontra. Għal jiena lill-liberat ta' Kristu biex nkun kapaċi naqdi lil-ħadd ieħor. Allura bil-ħlewwa, bit-talb u brieda tajba l-aħwa, nistgħu nimxu quddiem naċċettaw xulxin. Kif aħna f'dal-affarijiet mingħajr ma nittisprezzaw jew niġġudikaw lil ħadd. Ftakar illi mhux kulħadd għandu l-istess maturità kristjana li għandek inti. Jew forsi, u di forsi qas tiġi f'moħħok, illi inti għadek tant tarbija fil-fidi u ħadd ieħor tant avvanza fil-fidi, illi dak li qed jagħmelu illi huwa tajjeb fih innifsu, inti qed toddu bħala ħażin. Iġbiq tista' tkun naħa jew oħra. Jew tant inti matur illi hemm bżonn titbaxxa għad-dajfin. Jew tant inti dajef illi trid għall-inqas tirrikonoxxi. Għall-inqas taraf illi hemm ħadd ieħor illi lumiex fit-triq tal-mulej għal ħafna snin u aktar matur minnek. Mhux vera. Però tinsab fejn tinsab, għadekx tarbija jew adult, għadekx bidu jew sir disċiplu ta' stoffa, tajjeb, il-kol kemm aħna, il-kol kemm aħna, maħniex rikjesti illi nagħtu kont lil xulxin f'dawn l-affarijiet ta' opinjoni. Laqas jien m'għandi l-awtorità niġi ngħidlek għal fejn qed tagħmel, dik hija l-opinjoni tiegħek, il-persważjoni tiegħek. Pawl jgħidilna il-persważjoni tiegħek żomma li kien nifsek quddiem Alla. Zomma timponijiex fuq ħadd ieħor. Għax inti qed tagħmel hekk bil-fors ħadd ieħor qed jagħmel hekk. Għax inti ma tikolx mazzit għal tippretendi li l-industrija tal-mazzit tispiċċa. Ejjew nkunu maturi. Aħna m'aħniex ħa nwaqfu tribunali li tittieda quddiem xi tribunal biex twieġeb għall-azzjonijiet tiegħek. F'affarijiet il-Bibja ma tkellmiex fuqhom imma biss tagħna prinċipji. Dak il-prinċipji tittapplikhom għal kien nifsek issa. Aktarx aħna kontabbli lejn imgħallem wieħed lejn Ġesu Kristu.
u rrit nagħti tweġiba ta' ħajti bl-azzjonijiet kollha tagħha, bid-deċiżjonijiet kollha li ħadt. Lilu. Mhux lilek. U int mhux il-oħtok jew oħtok lil huwa. Rumani 14, vers 10 jgħidilna. Jew int għax tmaqdar il-ħunk. Għax aħna l-koll qatt nidru qudiem it-Tribunal ta' Kristu għax hu miktub daqskemm jinħajjajt il-mulej. Kull il-koppa tiltew lejja u kull il-sin jistqar lil Alla. Aħna responsabbli lejn Alla. F'dawn il-wejjeġ responsabbli lejn Alla. Okej? U allura qatt huwa lant illi aħna nfixklu la lill-fidili kutna u lanqas il dawk li għadhom mitlufa. Il-dawk li għadhom barra. Illi nagħmlu azzjonijiet illi nafu minn qabel illi jekk nagħmlu dawk l-azzjonijiet ħajtfixklu. Mhix qed ngħid tiġi x'il-Knisja u le, Alla tkellem ċar. Illi jridek tiġi l-Knisja tingħaqad mal-aħwa biex nagħtu ħqima korporali u pubblika flimkien. Mhux fuq hekk qegħdin nitkellmu. Ġesu mbagħad qal illi jekk wieħed ma jobgħodx il-missu l-ombu l-ħutu l-bibu. Minħabba fija maħabba l-Evangelju, mux den li sejjaħ disċipu tijaj. Għedin nitkellmu fa' affarijiet fejn il-Bibja hija sikta. Pero aħna responsabbli li ngħidu d-deċiżjoni tal-lina nfusna. Ma nfixklux l-aħwa. Lanqas dawk li huma barra. Il-mudell tagħna hawnhekk huwa Ġesu Kristu nnifsu. Tajjeb, meta l-Pietru resaq fuq għallu l-slaten tal-art. It-taxxa mant mi jiġbruha mantu liedhom stess jew mant il-barranin. Petru għallu ovvjament mant il-barranin. Allu però biex ma nfixkluhomx, biex ma nfixkluhomx inżas għall-baħar, itfa il-sunnara u l-ewwel ħuta li tiġi, iftilha ħalqa ssib stater munita li kienet kopri t-taxxa ta' żewġ persuni. Għalqa dik il-munita u għatijelhom lill-kollettur tad-dazju jew tat-taxxa. Għalija u għalik. Ġesu li bent Alla. Il-possessur tas-sema u l-art. Ma kienx lest li fixkel nies mitlufa li qed jiġbru t-taxxi, ma l-Pietru qallu, mur u ħallasa. Voglja ma ħniex obbligati nħallsuha għax aħna wlied issaltna. Aħna t'Alla. Imma maħabba fihom mur u ħallasa. Dik qed tinsab f'Matteo 17, vers 25. Dejjem irridu nsaqsu. Dejjem irridu nsaqsu. F'kull azzjoni tiegħi. Vis-a-vis relazzjonijiet ta' bejnietna. L-imġiba tiegħi se tibni jew se tħodd. L-imġiba tiegħi se tkun ta' vantaġġ għal ħadd ieħor jew se tirrieħ spiritwalment. Jew se tfixklu spiritwalment. Tajjeb? Jekk inti togħġbok il-mużika rock, jekk nistgħu nsejħulha mużika. Ma għaw minn li għajja mużika għalija, ħġifiri, għalija ma d-dolx, għal id-dnej għana tin il-mużika klassika għallin il-xampla. Imma għaw kristjani li jisemaw il-mużika rock, tajjeb naċċettom. Naċċettom. Tajjeb, nasib nitħassaru għamman għax jitilfu li jisemaw mużika ħjar, pero naċċettom. Tajjeb, però xaħat li qed jisma' l-mużika rock, dik infatti qara li nnifsu. Issa aħseb wara ħadd ieħor, qali nnifsu, qed tgħinu qed tibnih fil-fidi din. Qiegħda tqawwih fis-servizz tiegħu għall-mulej, qed tagħmlu Kristjan aħjar jewar. Tajjeb? U allura iva, għemel f'mistoqsija waħda. Illi jistgħu jġuna f'moħħna, nista' nagħmilha din, nista' ma nagħmilhiex. Però wkoll Alla tagħna indirettament it-tweġiba għal dawn il-mistoqsijiet ukoll. L-ewwel Korintin 10 vers 23. Kollox jiswalija. Il-Korintin kienu qed jgħidu, kollox jiswalija, kienu qegħdin jieħdu, kienu qegħdin jabbużaw mill-libertà tagħhom. Tajjeb ukoll qed jikkwotahom, kollox. Imma bat-tiżiet, imma mhux kollox jaqbel. Mhux kollox jaqbel. Kollox nista' nisma' l-mużika rock, nista' mmur, nista' ejwe, tista' tagħmel elf ħaġa, imma jaqbel li tagħmilha. Huwa ta' vantaġġ spiritwali li tagħmilha.
kollox jiswa li jerġgħu qalulu, iżda mhux kollox jibni għalilhom. Mhux kollox jedifika. Imma okej, tista' tgħid di tajba għalija, imma hija tagħżel l-aħjar f'ħajtek. Il-ħwejġ iċċellenti, il-ħwejġ superjuri. Jew qed taċċetta affajt inferjuri li faħam mill-aħħar bihom u minn għajrhom. Ħalli ħadd ma jfittex dak li qabel lilu iżda l-ġid ta' kulħadd. Kulu mela minn kull ma jinbih fis-suq tal-laħam. Bla ma tfittxu xejn minħabba l-kuxjenza għax tal-mulej l-art u kull ma fija. Jekk xi wieħed minn dawk li ma jemminx jista' dinkom għall-ikel u tkunu tridu tmorru. Tajjeb, mela inti mistieden għand il-kunjata li ħanejdu għal saħta l-argument li mhijiex Kristjano bħalek, tajjeb, imma mbagħad toffrilek xi ħaġa li mhijiex aċċettabbli. Tajjeb. Kulu mela kull ma qiegħdulkom quddiemkom bla ma tfittxu xejn minħabba l-kuxjenza. Iżda jekk xi ħadd jgħidilkom dak inoffrut bħala sakrifiċċju lill-idoli. La tikluħx minħabba dak li qalilkom u minħabba l-kuxjenza għax l-art tal-mulej kull ma fija rrid ngħid mhux il-kuxjenza tiegħek imma tal-ieħor. Għaliex għandu jsir ħaq mill-libertà tiegħi mill-kuxjenza ta' ħadd ieħor. Jiġifieri tħallix il ħadd ieħor jiġġudikak. Tajjeb jew jgħid x'tib ta' Kristjan fieħda li jagħmel hekk. Tarġa' ħadd ieħor jiġġudika minħabba l-eżerċizzju tal-libertà tiegħek. Għax jekk jien nieħor bratt il-ħajr, għaliex għandi nkun imċanfar minn dak li għalih ir-rot li għal dak li għalih ir-rot ħajr. La toħolqux tfixkil l-allut, l-ġentili, lanqas għall-Knisja tal-Alla bħalma jien ukoll noġob lil kulħadd f'kollox araw daqsxejn. X'ideal kellu dan dar-raġel. Rid joġob lil kulħadd f'kollox. Il-dak l-iżam sħiħ. U ma rridx iċedi. Illi jgħid illi aħna salvati bil-grazzja biss, permess tal-fidi biss, Ġesu Kristu waħdu. Użam l-Evanġelju sħiħ, kien lest li jsir kollox għal kulħadd. Mhux infittex dak li qabel lili, ma dak li qabel lil-ħafna biex ikunu salvati. Paolo dejjem f'moħħu illi rid itejjeb irid jgħin l-ħadd ieħor sabiex huma wkoll jaslu għal salvazzjoni tagħhom. U allura l-aħwa. Fil-kuntest tagħna bħala miġema, kif se nikkomportaw ruħna? Irridu naċċettaw u nilqgħu lil xulxin kif aħna. Taġġibkom din? Ħlaħas mhux hekk. Għax biex kieku nisfaxxaw jekk pereżempju qegħdin 50 ruħ jiġu formati 50 knisa differenti. Alla jridna li ngħixu flimkien, infittxu l-armonija ta' xulxin. Naġevolaw l-unità bejnietna billi nilqaw lil xulxin. Nagħtu merba onesta lil xulxin kif aħna. Kif aħna. Rumani 14, vers 1. Ilqaw lil minnu dajf fil-fidi. Iżda mhux għal disputi dubjużi. Ulqawh. Però mhux biex toħorġu s-sejfu tajrulu rasu għax ma biex magħkom. Il-qawħ, għax dak waħukom fi Kristu, li jinserta għandu opinjoni differenti minn ta'kom. B'daqshekk x'ġara! Waqt id-dinja b'daqshekk! Dan huwa salvat huwa mifdi bl-istess dem ta' Kristu, imxarret fuq il-Golgota. Huwa werriet tas-saltat Alla bħalek u daqshekk. Għandu fidi prezzjuża daqs tiegħek. Però għandu opinjonijiet differenti. Forsi x'għadu żej fil-fidi, għadu ma tħallinx biżejjed, il-qawħ. Il-qaw bħala ħuk. Aħna konna familja ta' sitta. U jien niftakar nieħu ħsieb il-ħut ċkejknin. Ommi kien tagħmel il-botil u nisqiha lil-oħt iż-żgħira. Laqiet familja trid tibbaxxa servizz ta' ħadd ieħor għal dak li għadhom iżgħar minnek. Issas fil-Knisja. Issas fil-Knisja. Irridu nilqgħu xulxin mingħajr ma ngħaddu ġudizzju. Ifmu tajjeb, irridu niġġudikaw fejn bniedem huwa żbaljat fid-dottrina fuq affarijiet il-Bibja tkellmet, hemmhekk irridu nikkoreġuh. Nikkoreġuh
Batta ġewen tajjeb. Nikkorreġuh b'sensittività xorta waħda, pero jidu nikkorreġuh. Imma jekk dan jiekol il-mazzit u inti ma taħmux il-mazzit, drasek xċara. Ilqaw. Ilqaw. Memx għalfejn tiġġudikax. U dak li jiekol mazzit, m'għandux għafi disprezza dak li ma jiklux. Romani 14 vers 3. Ħalli min jiekol ma jmaqdarx lil dak li ma jiekolx. U min ma jiekolx ma jemiex ġudizzju minn dak li jiekol. U x'inhi r-raġuni? Għalfejn ma nix għalfejn noqogħdu nilabuha ta' inkwiżituri fuq xulxejn? X'inhi r-raġuni? Għax Alla laqgħu! Alla laqgħa lilek! Bl-idjosinkrasiji kollha tiegħek! Bil-pekuljaritajiet u l-istramberiji kollha tiegħek! X'tagħmel x'ma tagħmilx! U alla laqgħa lill-oħra bħalek u daqshekk! Fl-istess familja tiegħu! U dak huwa s-sabiħ tal-Knisja. Illi għandek knis ta' diversità u jekk nerġa' ngħid jekk ikollna nsifru morru fost Kristjani f'kulturi differenti, naħseb jiena nixxukjaw ruħna. Jekk tmur fil-Knisja pereżempju fit-Tajlandja jew knisja x'imkien fl-Afrika, fil-Kenja jew fil-Niġerja, tajjeb, nies tal-istess sfida. Issibhom li jagħmlu affarijiet. Minħabba l-kultura li fiha jgħixu. Irridu mela illi nifmu illi jiena għandi drittijiet, tajjeb, però m'iniex kontabbli għalik u inti l-istess ħaġa m'intix kontabbli għalija. Tajjeb, għandikom eżempju ieħor jekk il-lok tal-karti tam tat-terentum, tajjeb, Dr. Xitan! Ġenis ma jtoddu Dr. Xitan! Fossi s-sibu ħrajn li jilabu bħala rilassament, ġifiri mandu mebda idea minn fejn ġi dan il-kartu dak l-istampi u għek, ġifiri, għad jilabu xi loba innoċenti bejnietom biex jirrilassaw sija. Wieħed hemm bżonn jikkondanna lill-ieħor? Ma narax l-antjena. Rridu nitraw li ngħixu flimkien tolleranza. Hawn li titħol it-tolleranza. Ma nittollerax dottrina ħażina jiena. Ma nittollerax Kristjan li jiġi hawnhekk u jgħid li l-infern jispiċċa. Jew li Ġesù huwa inqas minn Alla l-Missier. Jew li l-Iskrittura mhix ispirata. Jew ħafna ereżiji. Hemmhekk ma nittollerax. Ma nittollerax ma jfissirx li jiena ħankaċċieħ il-barra bid-daqqiet tas-sieq. Imma se nopponih, se ngħidlu, jitispiċini. Dal-qed tgħid, huwa żbaljat u ħanurik illi huwa żbaljat. Però mill-bqija f'dan l-affarijiet li tkellimna dal-għodu dwarhom, il-kelma tad-deb hija tolleranza. Tolleranza li ħallu xulxin inkunu konvinti fil-fema personali tagħna. Hija l-fema tiegħi u l-ajja tiegħek m'għandekx għalfejn tippritkal il-ħadd ieħor. M'għandekx għalfejn tippromovija l-ħadd ieħor dik hija tiegħek. Żomm għalik qudiem Alla. Kien kulħadd jagħmel hekk, ara x'armonija, x'akkoljenza jkollna bejnietna li nilqgħu li xulxin. Tajjeb? Ara waħda tal-aħħar qed tiġi nipoħi. Hawn Kristjan li jekk inti f'Malta tkun tivvota li tal partitu mhux il-ieħor ġi rilevanti issa da. M'intix Kristjan. Smajta b'widnejja stess din. Iġbi għara kemm Kristjan kapaċi għajt ċoċati wkoll. Rispett kollu. Fimtuni tajjeb. Smajta li jekk jivvota li tal partit u smajta both sides. Jekk dik hija l-opinjoni tiegħek u hija ċerta hija opinjoni passwija. Somma li kien nifsek, għax billa toqgħod ix-xandar ħadd ieħor. Meta x'għad tgħid daqshekk? Meta x'għad tgħid? Irridu nkunu konvinti fil-fema tagħna mingħajr ma mingħajr pressjoni fuq xulxin. Mingħajr ma noqogħdu ħafna lobbying biex inti issa li s'issa kilt il-mazzit u dak huwa skandu issa ma tħolx iżgħid mazzit u ħarkef nagħmel. Rumani 14:5 jgħid. Wieħed iqis jumola mill-ieħor. Ieħor qishom konna l-istess.
ħajkun zgur kull wieħed il-fema tiegħu. Tista' tkun aktar sempliċi minn hekk? Illa la noġbuh jekk nħallu lil xulxin liberi fil-fema personali tagħna. Ħalli kun bat aktar tard jgħid aħna mela l-qawwin imissna nerfgħu id-ġufija ta' dawk li huma dgħajfa. Dawk li huma dgħajfa għandhom qishom peace fuq spallihom, qegħdin iġorru peace. Illi ħassek kieku jeħelsu, imma ma tistax inti teħlis teħlisu minn dak il-peace billi tixkan aħma l-art. U rrid jibda jirrealizza. Illi għandu dal-peace, baggage, illi ġabu miegħu mill-passat. Għadu ikkakmat miegħu, tajjeb, eventualment iva li jitgħallem. La jsir jaf xi l-iskrittura mbagħad bil-mod il-mod jibda jamanċi paruħu. Imma jekk dan bil-kem kapaċi jimxi, kif ħaġġelu jħossem fil-maratona? Jew jekk dan għadu qisu tarbija qed iħażżeż bil-krejon, kif tippretendu minnu illi jagħmilek kapulavur tal-arti? Qed niftehmu, rridu nerfgħu d-djufija ta' dawk li huma dgħajfin u mhux noġbu lilna infusna. Mhux noġbu lilna infusna. Rridu nifhmu wkoll illi l-motiv ta' ħaddieħor jista' jkun tajjeb. Paolo meta ġagbu qallu isma' għax ma tħux dal-votu u tħallas l-ispejjeż u tqaxxar xarek u tmur toffri sakri. Il-motiv kien tajjeb. Paolo laqgħu dak il-parir għax raħ li huwa metodu kif jippreżenta ruħu bla ma jiskandalizza l ħadd ieħor, allora jitsam il-ħaġa ma rnexxietx. Malli daħal fit-tempju il-lut li kien jobodwuh qajmuha u arrestawh. Ma nixxietx. Imma l-azzjoni kienet tajjeb, motiv kien tajjeb. Bħal meta tmux iċ-ċina ma jew it-teatru din, jiġifieri ħalli nsemmi l-aħħar eżempju. Tajjeb. It-teatru u ċ-ċina mal-lum jiġifieri wkoll ħafna mill-films u drammi li jittallaw huma tal-baqq. Aħja ma saru xejn. Huma disastrużi, huma ħżiena moralment. L-immoralità u l-violenza bla sens. Ma jagħmlu hekk ġid tara dak it-tip ta' films. Ma żomm waħda hemm films tajbin. Hemm films maħdumin b'ċerta sena, b'ċerta arti. Vera? Li fihom storja, li fihom tema, li jispirawk. Però nafu li kien hemm żmien pereżempju fl-Ingilterra meta t-teatru kien ibbenjat mill-Kristjan, ibbenjat. Tant kien ħażin, tant kienu jsiru għar każijiet fuq li kienu bbenjawh. Imma hemm bżonn immorru f'dik l-estremità llum? Hemm bżonn? Għal darb'oħra, mill-esperjenza tiegħi ngħid, xi wħud ġew fuq jgħidu li ma tistax tara films, ma tistax. Qed tifhem, għax aħna nista' talmulej. Ovvja li ħana tal-mulej. Ġifiri, rridu nsibu dak il-bilanċ illi dejjem nażlu dak li huwa l-aħjar. Għandna nimxu fuq dal-linji kollha. Tajjeb, fuq dal-linji li tajtu. Nkunu naħseb jiena qegħdin nippromovu l-unità ta' bejniedna. Nkunu ħafna qegħdin ngħinu tajjeb biex ngħixu f'atmosfera ta' akkoljenza. Illi jiena ġenwinament u jent onestament tilqani kif jien. Kif jien. Rumani 14 vers 18. Għax mi f'dar ħwejjeġ jaqdil il-Kristu ikun joġob il-Alla u n-nies ma tgħidxejn fih. Mhux biss nikku qegħdin noġbu lill-Alla jekk aħna nilqgħu xulxin bħalma Alla la għalilna. Imma wkoll in-nies ta' barra ma jsibu xejn ħażin xi jgħidu fuqna. Ma jkunx jistgħu jippuntaw u dak x'jagħmel u dak Kristjan. Ma nkunux qed intuhom il-lala biex isibu skuża minn għalihom biex ma jemnux l-Evanġelju u huma wkoll isiru ċittadini tas-saltna tal-Alla u r-rieda tal-ħajja ta' dejjem. Amen. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch
all I see.